Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li s-sena li għaddiet il-pubbliku issellef aktar minn 1,022,000 ktieb. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 111,000 ktieb mislufa mill-libreriji fuq is-sena ta' qabel. Iż-żieda kienet irreġistrata f'bosta lokalitajiet madwar il-Gżejjer Maltin. L-akbar żieda fis-self tal-kotba kienet irreġistrata fil-lokalità ta' Ħaddingli b'żieda ta' aktar minn 74%. Żieda wkoll f'Aktar ta' 52% u fl-Imtarfa li reġistrat żieda ta' 48%. Minnaħa l-oħra ġie reġistrat tnaqqis mill-libreriji pubbliċi tal-Isla, Kerċem u l-Kalkara. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll li matul is-sena li għaddiet, il-libreriji f'Malta akkwistaw aktar minn 36,000 ktieb, kważi 21% inqas meta mqabbel mal-2017. Minnaħa l-oħra l-ammont ta' e-books żdiedu bi kważi 1,300. Matul is-sena li għaddiet, l-abbonati kienu jammontaw għal aktar minn 6,200, żieda ta' aktar minn 22% meta mqabbel mal-2017. Joħroġ ukoll li matul l-2018 l-importazzjoni ta' materjali pubblikat kienet tammonta l 12 miljun, waqt li l-esportazzjoni ammontat għal 4,700,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.